Fil-ġimgħat li ġejjin ma' 6,000 persuna fosthom ex-membri tal-korpi jew ir-rieta tagħhom se jirċievu bejniethom 12 miljun euro biex jagħmlu tajjeb għall-inġustizzji tal-imoddi. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna spjega kif minkejja li l-Gvern ma kellu l-ebda obbligu legali din il-ġimgħa bdew jintbagħtu ċ-ċekkijiet. Figura s-sena dieħla ta' madwar 12 miljun meħtu ieħor dik qed tkun kull sena. Imma biex tagħti kuraġġ il dak li jkun l-ewwel nett inħabbru li ċeks ta' din is-sena se jitqasmu issa fil-ġimgħat li ġejjin. Il-ħaddiema tal-korpi eliġibbli ilaħqu 3,000 persuna, 655 ex-ħaddiem tax-xatt u 2,500 pulizija li baqgħu qatt ma tħallsu tas-sara li jagħmlu. Barra minn hekk tħabbar li fil-budget għas-sena d-dieħla se jsiru iżjed ħlasijiet. Għas-sena d-dieħla il-budget ħaseb line item għalihom u allura se jirċievu ċekk is-sena li ġejja wkoll. Però magħhom mistrieħ li jibqgħu sakemm dak il-commitments morali li għandu dan il-gvern magħhom iżommu. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li gruppi oħor ta' persuni jew ir-rieta tagħhom li dis-sena bbenefikaw huma l-eks ħaddiema tal-Malta Electricity Board. Il-Gvern marru tagħmel preskrizzjoni u marru tagħmel l-obbligu legali imma marru kollha l-obbligu laħas li huwa morali. U dawn in-nies ukoll se jingħataw kumpens. Din il-kategorija ta' ħaddiema jingħataw pagament is-sena d-dieħla kollha jrid u mbagħad il-kass tagħhom ikun magħluq. Il-Ministru Falzon saħaq kif dan kien proċess li kien jirrikjedi ħafna xogħol minn numru kbir ta' impjegati f'erba' ministeri differenti kif ukoll fit-taqsima tal-pensjonijiet tat-Teżor.